Il-fiduċja fil-Partit Laburista żdiedet għal 51.9%, l-akbar vantaġġ li gawda minnu l-Partit Laburista minn Awwissu tal-2018 meta ħarġu l-konklużjonijiet tal-inkjesta Egrant. Tixed dan statistika minn sħarrix li sar mill-Gazzetta Malta Today li ttieħdet fl-eqqel tal-inċertezzi li ġabet magħha l-pandemija COVID-19. L-istħarriġ juri li l-Partit Laburista jgawdi minn fiduċja ta' 51.9% meta mkumparat ma' 22.1% tal-Partit Nazzjonalista. Fil-fatt fil-perjodu li ttieħed dan l-istħarriġ, il-Partit tal-Pjetà naqqas fl-appoġġ li jgawdi punt perċentwal. Bekk id-distak bejn iż-żewġ partiti issa huwa ta' 29.8%. L-istħarriġ juri wkoll li 3.9% tal-persuni li vvotaw lil Partit Nazzjonalista fl-elezzjoni tal-2017 ser ikunu qed jixħtu l-vot tagħhom favur il-Partit Laburista. Il-Partit Laburista jgawdi l-maġġoranza assoluta bejn l-irġiel u n-nisa kollha u fost l-etajiet u r-reġjuni kollha madwar Malta u Għawdex. Kien bejn il-kategorija ta' dawk li għandhom 51 sena u 65 sena li l-Partit Laburista kiseb l-akbar appoġġ. Fil-fatt qed igawdi minn appoġġ ta' 60% meta mqabbel ma' 26.8% għall-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Laburista mar tajjeb ħafna wkoll fost l-aktar kategorija żagħżugħa ta' bejn 18 u l-35 sena. Dan hekk kif kiseb appoġġ ta' 47.1% meta mqabbel ma' 14.4% biss tal-Partit Nazzjonalista. L-ar prestazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fost l-etajiet kollha fis-soċjetà. Fuq bażi reġjonali l-Partit Laburista jgawdi l-akbar appoġġ fix-xlok ta' Malta b'appoġġ ta' 73%. Hawnhekk il-Partit Nazzjonalista jikseb biss 12.3% tal-fiduċja. Intant dan l-istħarriġ ikompli jberraq fuq il-Partit Nazzjonalista hekk kif 23.2% ta' dawk li vvotawlu fl-elezzjoni tal-2017 qalu li huma xettiċi jerġgħux jivvotaw lilu. Dan fil-waqt li 14.5% jgħidu li ma humiex ser ikunu qed jivvotaw. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.